L-Isqof Silvestru Magro u Martri, tant li llum il-mulej sejjaħlu biex jieħu l-kurana tal-Martri, mhux għax ċarċar demmu, iżda għax litteralment taħajtu għal komunitajiet li tagħhom kien raj. U għamel dan fil-persuna ġwejda iżda modesta u umli tiegħu. Hekk iddikjara l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna waqt l-omelija fl-aħħar tislima lill-Isqof Silvestru Magro li nżammet fil-Katedral tal-Imdina. Iċ-ċelebrazzjoni tmexxiet mill-Arċisqof Scicluna akkumpanjat minn numru ta' isqfijiet u saċerdoti oħra. Xina llum irid infakkar il-figura ta' dan l-Isqof bħala Isqof Martri. Ma ħallix u xarċar demmu fil-Libja imma taħajtu anke fiżikament lil dik il-komunità nisranija li tagħha kien raj. Monsiur Silvestru taħajtu għal dawk il-komunitajiet żgħar minn diversi nazzjonalitajiet. Fil-persuna ġwejda, modesta u umli tiegħu seħħet il-kelma tal-Evanġelju. Monsinjur Magro li serva bħala vigarju apostoliku ta' Bengazi fil-Libja bejn l-1997 u l-2016 miet kmieni s-sibt filgħodu fl-età ta' 76 sena. L-Arċisqof Scicluna qal li fil-persuna tal-Isqof Magro il-Knisja deret fi sbuħija kollha tagħha għax hu kien xhieda tal-imħabba tal-mulej li ma tħaresx lejn uċuħ. Il-komunitajiet li mexxa spiritwalment għal kważi 20 sena raw fih id-daw tal-mulej għax Monsinjur Magro dejjem żamm lil-mulej qudiemu fil-mumenti ta' diffikultà, solitudni u periklu għal ħajtu. Il-kap tal-Knisja f'Malta fakkar kif kull min iltaqa' mal-Isqof Silvestru Magro kien jirrealizza li jinsab fil-preżenza ta' bniedem ta' Alla mingħajr pretenzjonijiet għax kien persuna ta' paċi imsejjaħ mill-mulej f'ambjent fejn Ġesu kien sinjal li jmeruh. L-Arċisqof Scicluna qal li l-Isqof Magro kien ambaxxatur ta' dak kollu li għamilna Maltin meta matul ħajtu wera l-qalb kbira tal-poplu Malti. Fl-istess waqt u sellem ukoll lil Monsinjur George Buġejja, is-suċċessur tal-Isqof Magro fil-Libja, kif ukoll lill-komunità nisranija fil-Libja. L-aħħar tislima ta' Monsinjur Magro bdiet b'kortehom il-Kunvent tal-Franġiskani Minuri fir-Rabat sal-Katedral tal-Imdina u ndifen fil-Kappella tal-Provinċja fiċ-Ċimiterju Santa Marija Addolorata. Għal-quddiesa tal-funeral attendew fost l-oħrajn il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament David Aġus. L-Isqof Magro u t-tielet Isqof Malti li miet f'anqas minn xahar wara l-mewt tal-Isqof Adeodato Mikallef u tal-Isqof Emanuel Barbara li se jingħata l-aħħar tislima is-sibt li ġej fil-Katedral tal-Imdina.